Infrastruttura Malta ingħatat kważi 22 miljun euro fondi Ewropej mid-Direttorat Ġenerali tal-Mobilità u Trasport fi ħdan il-Kummissjoni Ewropea. Dawn għaż żewġ proġetti maġġuri f'pajjiżna tal-Junction ta' Ħalluqa u l-proġett ta' ħdejn roundabout tal-ajruport li inkludi wkoll il-mini ta' Ħarkirkop. Ħabbret dan l-Aġenzija Infrastruttura Malta fuq il-profil uffiċjali tagħha fuq Facebook, hekk kif spjegat li dawn il-proġetti li jagħmlu parti mill-proġetti TEN-T f'pajjiżna huma fost 135 proġett ta' trasport fl-Ewropa li jintażlu minn kważi 400 applikazzjoni biex jibbenefikaw mill-Fond Nikkollegaw l-Ewropea għal trasport sostenibbli u aktar sigur. B'reazzjoni għal dan, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet tenna kif dawn il-fondi huma importanti immens għan-nofsinhar ta' Malta. Jien nilqa' deċiżjoni tal-Kummissjoni illi talloka dawn il-kważi 22 miljun oħra mal-fondi li diġà għandna mill-Pjan tal-Irkupru Reżiljenza u l-Politika tal-Koeżjoni fuq dawn il-proġetti importanti immens għan-nofsinhar ta' Malta. Spjega wkoll li dawn il-fondi huma ċertifikat ta' fiduċja mill-Kummissjoni Ewropea f'pajjiżna. Issa illi għandna anke l-konferma tal-fondi kompli konferma kemm il-Kummissjoni tafda l-Gvern Malti bil-proġetti tiegħu billi talloka dawn il-fondi. Intant fi stqarrija separata, il-Kummissjoni Ewropea ikkwotat lill-Kummissarju Ewropew għat-Trasport hekk kif spjegat li b'kollox ġew allokati 5.4 biljun euro lil proġetti madwar l-Ewropa li se jtejbu il-konnettività infrastrutturali u jgħinu it-trasport isir aktar sostenibbli, effiċjenti u sigur. L-istqarrija żiedet tajt kif l-oġġettiv primarju tal-Kummissjoni Ewropea f'dan il-qasam huwa li tassigura li tlesti il-proġetti li jaqgħu taħt in-netwerk ewlieni ta' TEN-T sal-2030 filwaqt li dawk li jaqgħu taħt in-netwerk komprensiv jitlestgħu sal-2050. Dan filwaqt li jiġi assigurat li din l-istess infrastruttura tgħin lill-Ewropa tilħaq il-miri tagħha dwar il-klima infassla fil-European Green Deal.